Minkejja sħana qalila li ħakmet il-Gżejjer Maltin, dan ma naqqas xejn li tkun iċċelebrata il-festa ta' Kristu Salvatur f'Ħallija, festa li ta' kull sena tiġbed lejha bosta nies. Il-jum tal-ħadd bida b'qudiesa ċċelebrata mill-Monsignor Arċisqof ta' Malta Charles Cicluna bil-preżenza tal-Prim Ministru Joseph Muscat fost oħrajn. Qudiesa li matula l-Kanonku David Cilja kellu omilija dwar ix-xbija ta' Ġesu Falla. Għall-edizzjoni tal-festa Kristu Salvatur, l-Arċisqof Cicluna regala salib moni b'relikwa lill-istatwa tas-Salvatur ta' Ħallija. U wara l-funzjoni ta' ġewwa l-Knisja l-festa komplet ukoll aktar tard fuq barra fejn l-festa din is-sena laqdiet tarraħ ħadmu sabiex iġibu grupps qalil li jagħmel spettaklu bit-tnabar u l-bnadar. Dan sar bil-ħidma li saret ukoll mal-villaġġ ta' Militello f'Isqallija li ma l-istess sindku tal-lokal Giovanni Burtone kellu kliem ta' tifħir dwar din l-għaqda. Bellissima giornata, si apre una frontiera nuova, un impegno a stare insieme, a vivere fratellanza e solidarietà. Iżda, il-festi esterni kellhom laqta mill-isbaħ ukoll matul il-jum tas-sibt bil-lob tan-nar. Ħadma mill-aqwa li wet mill-organizzaturi fissrinna li hija frott xogħol ta' sena sħiħa. Nibdew minn Ottubru s-sena kollha, noqogħdu niġbru, naħdmu xogħol għal barra. Tajjeb, naqsu n-nies imma xorta għawerba jaħdmu għal-album, issa nippreparaw għal sena oħra.